Il-problema tal-alkohol tar-raġel tagħha erdu lilha u lil-bina. Raġel li kien jixrob sakemm jitlef il-kontroll u jinfex f'martu biswat u vjolenza domestika. Storja waħda imma reali u li tirrifletti problema komuni ta' mara li minkejja li fl-aħħar sabet il-kuraġġ titlaq din il-ħajja ta' tbatija għadha sal-lum kemm hi u bina ta' 9 snin isofru mir-riperkussjonijiet. Tgħid li matul l-erusija r-raġel qatt ma sawwata imma mal-iżżewġu il-folja nqalbet. Iġi mis-safar isawwatni tqila bit-tifel mort 5 darbit ma rikettek l-isptar. Fehem tumur għaliha ġol ħwienet tax-xorb u hekk. Tkompli li matul dan iż-żmien għamlet numru ta' rapporti lill-pulizija. Kont nagħmel rapporti, fimtni, ġo ħassa, imma persi kienu sospeċi ta' jafuhom, jisu kienu jkeċċu lili, mhux jkeċċuni, kienu jgħidu li mur f'għandek fejn toqgħod. F'daw jkeċċu violenti, kont nitlaq jiena. Ġifieri kemm darba mort ġohom, merba bika, qabex. Imma meta d-djar ta' Ken li n-nisa msawta ma setgħux iżommuha aktar, il-mara ma kellix fejn tmur u spiċċat kellha tirritorna għand ir-raġel. Imma s-swat u l-vjolenza komplew sakemm reġgħet telqet b'tafu għal senduqa. Imma ma flaħx iktar. S-swat u kien wasal il-proġett tat-tifel u jisispeċta biex terġa' tirranġa l-familja, rġajt mort lura. Kont ġarrejt kollox u meta reġa' rfajleħ fuq itlaqt. Xejn ma tani. Naħwej xejn. Bina saħansitra spiċċa fil-bżonn li jara psikjatra. Il-tifel jisu ħadd mara dik l-mħabba tal-missier dejjem jara l-lummu tissawwat. Persi kelli di problema fallejtlu ħafna mill-iskola. U malli naqra lura. Forsi ċuli ra psikjatra. F'appartament żgħir din il-mara tipprova tlaħħaq bl-ispejjeż bażiċi ta' kuljum, il-kera ta' post daqs nitfa' li kellu xorb għalija għal-bina, l-ispejjeż tal-iskola, il-bżonnijiet psikoloġiċi ta' trauma li sofra bina u spiża ta' kull ġimgħa għal-mediċina kontra l-asma li għandu bżonn bina. Dan kollu bil-flus tar-relief li tieħu mill-gvern u bil-karità tal-persuni li jiqfu magħha. Fost l-oħrajn fl-aħħar xhur saħansitra rċiviet kamra ta' sodda ġdida imma ma tiflaħx tħallas għal saqqu il-ħwejjeġ tagħha u ta' bina jew l-aktar affarijiet bażiċi il wieħed isib fi kċina.